Mela, grazzi ħafna. Nilqakom għal intervista oħra minn Dar Kamilleri, din id-darba ma' Dr. Alan Xwireb fuq il-ktib Riflessjonijiet dwar il-ġid komuni. Grazzi ħafna Alan Xwireb tal-li naqat magħna. U qabel nibdew, tista' tgħidilna ftit dwarek? Jiena tifel mill-Ħamrun, tifel ta' ġej minn familja tal-medja borgezija tista' tgħid, ġifieri il-papa tiegħi huwa ħaddiem mhux talit biex niftehmu. U studjajt bħalma studja kulħadd, ġifieri skola primarja, skola sekondarja, u mbagħad mort l-università u iddeċidejt wara li għamilt kważi sena u nofs sixth form nistudja il-matematika, l-fiżika u l-engineering drawing, iddeċidejt illi naqleb u nibda nistudja l-filosofija. Propju saret il-pet subject tiegħi. U mbagħad iddeċidejt li nidħol għall-kors tal-liġi u kelli sena fejn il-kors ma kienx jiftaħ kull sena, kien jiftaħ kull sentej, u f'dik is-sena kienet li probabbilment l-isbaħ sena ta' ħajt il-foundation course. U dan il-foundation course kellna minn kollox, ġifieri kellna teatru, mużika, però kellna wkoll lectures mill-professur illum il-ġurnata Giuseppe Xkembri, mill-professur Wayne u mill-professur Saracen Inglott, u affaxxinawni. Ġifieri tlieta li huma b'mod differenti affaxxinawni. Fil-fatt kelli problema jekk irridx nidħol verament għal-liġi is-sena ta' wara jew inkella immurx filosofija. U rebaħ il-liġi għaliex xi ħadd daħħalli f'rasi li bil-filosofija ma tigolx. U speċi jiena kelli għażla bejn tnejn, mhux li l-liġi ma ridtix kompletament sewwa. Għamilt għażla tajba għaliex imbagħad l-ewwel sena tal-liġi iltqajt ma' professur Giuseppe Mifsud Bonnici u iktar sirt inħobb il-filosofija sewwa. Aħna fl-ewwel sena jkollna wkoll it-teorija politika jgħallim mal-professur Joe Friġġieri, ikonna s-soċjoloġija, il-professur Ingwanet, ikonna l-psikoloġija, ikonna l-ewwel sena tkun hekk, tkun fiha daw is-suġġetti. U bażikament imbagħad gradwajt bħala avukat. It-teżi tad-dottorat kienet dwar jekk kumpanija tistax tkun kriminalment responsabbli. Mbagħad imma ma kontx kuntent u ftit snin wara għamilt MPhil fil-filosofija tad dritt fejn esplorajt ir-relazzjoni bejn att illi huwa antikostituzzjonali u liġi inġusta mill-lat filosofiku sewwa, ġifieri lex injusta non est lex biex niftehmu. Bażikament dak l-istorja, mbagħad snin wara niftakar kont qed nara A Beautiful Mind, il-film, u ħdejja kelli lil Dr. Stanley Porelli li konna flimkien fil-kors u hekk fost oħrajn. U għalli ara din il-biċċa dix-xena fakkarni fil-Finis. Finis huwa filosofu Ingliż attwalment Awstraljan imma qiegħed Oxford. U ktibt artiklu fuq din ir-relazzjoni bejn il-prinċipju ta' Nash fil-game theory li joħroġ minn dan il-film u l-ġid komuni. Għaliex kien jinteressani anki meta kont student, kien jinteressani ħafna dal-ġid komuni, kien jaffaxxinani. Kulħadd isemmih kemm
Giuseppe Xkembri, per eżempju, kien isemmih fil-kuntest tal-Common Heritage of Mankind, Father Peter kien isemmih fil-kuntest tal-Common Concern, kulħadd kien isemmih dal-imbierek ġid komuni. U allura jiena bil-fors bla marit jisni nġbit leħ. U ktib dal-artiklu ktibtu fil-rivista tal-Kamra tal-Avukati u ħallejtu hemm għaddew snin u erġajt bdejt nieħu interess fil-filosofija. Propju meta kien ħajtwielet it-tifel tiegħi, ġifieri kważi 10 snin ilu l-ewwel tifel tiegħi. Sadattant ġejt naħdem mal-Kummissjoni Ewropea u mbagħad wara u għadni sal-lum mal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja, però dal-interess kompla jikber qisu. U finalment, insomma, naqat mal-Oxford Philosophical Society fejn stajt mbagħad nisboga ħanajtek bil-kitba, diskussjonijiet u b'daw l-affarijiet kollha iktar f'ċirku daqsxejn iktar illi jieħdu pjaċir bik meta titkellem dwar dawn l-affarijiet u mhux iddejjaqhom speċi. Finalment. Tista' tgħidilna allura x'inhi d-definizzjoni tiegħek ta' ġid komuni? Għaliex fil-ktieb tiegħek inti tagħmel distinzjoni bejn beni komuni u ġid komuni. Ġifieri dak li huma ħanajdu hekk kassi tal-istat u l-ġid komuni. Ġifieri l-ġid komuni għalik huwa kunċett iktar astratt u hawnhekk qed nitlu fit-teorija politika. Da l-ktieb tiegħek huwa wieħed mill-ftit ħanajdu hekk kotba fuq teorija politika li għandna bħalissa interessanti. U fil-fatt tagħmel ħafna referenzi għal politika lokali, nistgħu niddiskutuhom iktar tard. Imma biex nibdew, tista' tgħidilna skont inti x'inhi din id-distinzjoni bejn il-beni komuni u l-ġid komuni? Ara, jiena ma ħobbx nagħti definizzjonijiet, fil-fatt fil-ktieb ngħidha nagħti deskrizzjoni għaliex kif appena tagħti definizzjoni fisser illi kunċett waqqaftu hemm. Għalhekk definiret fisser li twaqqaf hemm. Sewwa, kultant ikollok tiddefinixxi fil-liġi pereżempju, ma deskrizzjoni iktar nippreferiha. Id-deskrizzjoni tal-ġid komuni tiegħi li hija bbażata fuq Finis u allura hija bbażata fuq San Tumas u allura fuq Aristotli hija sempliċi ħafna. Hija nirriduċiha jiena għal problema ta' koordinazzjoni. Mela hija l-koordinazzjoni, il-ġid komuni huwa il-koordinazzjoni bejn il-benesseri tiegħi individwali bħala persuna u il-benesseri tal-kollettività. U l-benesseri tal-kollettività li mbagħad nispjega kif ikun dan. U din ħanajtek il-formulazzjoni sempliċi tirriduċi il-problema minn waħda kompletament astratta għal waħda li tiġi iktar prattika. U niġi għal dak li qed tajt inti. Jiġifieri id-distinzjoni bejn il-beni komuni u il-beni pubbliċi tidher distinzjoni ftit filosofika jew hekk ftit akkademika ma mhijiex. Ħanajdlek case in point ma nafx hekk nistax insemmi ftit ta' sigħat ilu il-qorti għadha kemm iddeċidiet illi beni illi huma pubbliċi ma kienux qed jintużaw bħala beni komuni. Imma kien hemm xi ħaġa fil-bażi ta' dak il-ftehim illi sar illi baqgħu beni b'xi mod pubbliċi, imma ma kienux qed jintużaw għal ġid ta' kulħadd għal ġid komuni. U din naħseb huwa ma tantx kelli ċans naħseb fuq u ma rajtx is-sentenza. Imma b'mod kif nispjegawha u għaliex hi importanti din id-distinzjoni huwa proprju dal-każ. Għaliex inti ma tistax tgħid li dawn ma baqgħux beni pubbliċi, baqgħu beni pubbliċi, l-aċċess tal-pubbliku għalihom baqa'. Sewwa, imma ma sarux komuni għaliex pereżempju l-flus li kienu qed jintefgħu
ma kienux qed imorru għal ġid komuni. Il-flus li kienu qed jintefgħu kienu qed imorru parti minnhom forsi kienu qed imorru għal ġid komuni ħanajtek. Imma ma kienux qed jintużaw għal ġid komuni kollha kemm huma. Naturalment kull fejn ma rridx nidħol f'dal każ partikolari, ma qed insemmih bħala eżempju. Kull fejn hemm devjazzjoni tal-beni pubbliċi u jiena fil-fatt nistabilixxi test għal jekk beni pubbliċi jekk hux qed jintużaw għal ġid komuni. U testu illi jekk il-beni pubbliċi mhux qed jintużaw għal ġid komuni, ġifieri m'għandux aċċess għalihom il-pubbliku, mhux qed jintużaw kif suppost għall-pubbliku. Xi ħadd qed ibil-supaħ u qed jieħu parti minn dawk il-beni pubbliċi u f'butu. Mela il-ġid komuni qed isofri hemmhekk. Mhux m'hemm xejn ġid komuni, di oħra li xtieq ngħid, Mark jekk ittini ftit ċans, illi l-ġid komuni huwa yardstick. Mhuwiex point particle, mhux qiegħed hemm jew mhux qiegħed hemm. Jiġifieri huwa yardstick. Mela jiena kemm għandi minn dak il-beni pubbliċi mhux qed jintużaw għal ġid komuni, għal ġid ta' kulħadd, tal-benesseri ta' kulħadd, ta' kemm tal-individwu u kemm tal-kollettività, mela jien għandi inqas ġid komuni fuq dik ir-riga, qiegħed iktar lejn zero biex niftehmu. Jekk jiena kull solt u kull biċċa proprjetà pubblika li qed tintuża biex għall-benesseri tal-kulħadd, tal-individwu u tal-kollettività bħala soċjetà, mela sptar huwa eżempju klassiku, università huwa eżempju klassiku, skola hija eżempju klassiku, sewwa, iktar ma tintuża l-ġid tal-kollettività u allura anki tal-individwu, imma mhux biss tal-individwu, sewwa, għax inkella nibda nagħmel ġid tal-individwu biss kif ġara f'dan il-każ. Kien hemm 4 individwi, 5 probabbli iktar illi gawdew minna, allura xi forma ta' benesseri lehom kien hemm. Imma tal-kollettività batiet. Interessanti ħafna li qed tgħid. Ma ħansaqsik din mistoqsija b'relazzjoni mal-każ li qed issemmi tal-istarijiet pubbliċi u l-froda tal-gvern ta' Muscat fuq il-kontratti mal-Vitals u Stewart Healthcare. Inti qed tgħid illi l-ewwel ħaġa ħarablu premessa għax qed nitkellmu fuq teorija politika, ġifieri hawnhekk qed nassumu illi l-istat u l-liġi hija fi prinċipju u fl-ideal tagħha hemmhekk biex iħarsu il-ġid komuni. Ġifieri mhux qed nitkellmu fuq stat feudali, mhux qed nitkellmu fuq stat awtoritarju hawnhekk. Teoretikament qed nitkellmu fuq rule of law. Sewwa? Qed naqblu hawnhekk ġifieri? Ekku. Mela, okay. Qed naqblu. Issa, inti qed tgħid illi il-ġid komuni huwa l-ispirtu tal-liġi u tal-istat innifisom, ġifieri. U jagħmel parti qisu mill-dawn il-liġijiet astratti wkoll li mhumiex miktubin. Bħal eżempju, justice needs to be seen, mhux needs to be done. Irid ikun hemm sforz biex l-awtoritajiet juru li m'hemmx miktub hekk, imma dak li tippretendi s-soċjetà u liġi miktuba b'dan. Allura taħseb illi kellna kriżi bejn il-ġid komuni, il-kunċett tal-ġid komuni u l-liġi innifisha qisu f'Malta allura la kellna l-każ tal-Vitals u tas-Stewart Healthcare, qisu il-liġi innifisha mhijiex biżżejjed biex tiggarantixxi l-ġid komuni. Qed nifhem l-argument tiegħek, jiena fil-ktieb niddeskrivi għandi kapitlu sħiħ fuq l-istat ta' dritt jew s-saltna ta' dritt kif isejħula, jien preferi istat ta' dritt.
jiena niddeskrivi l-istat ta' dritt jew s-saltna ta' dritt, ġifieri rule of law biex ma jkunx hemm min ma jfhimnix, bħala termometru tal-ġid komuni. Il-termometru tal-ġid komuni. Jiġifieri fih innifsu l-istat ta' dritt jippermetti illi jiġi salvagwardjat il-ġid komuni billi il-persuni jaqgħu bl-istess mod taħt il-liġi. U allura ma tinħoloqx inġustizzja bejn wieħed u ieħor, imma mhux hekk biss jippermetti l-istat ta' dritt illi ir-riżorsi pubbliċi, il-beni pubbliċi li għadna kemm semmejna ftit ilu, jintużaw verament għall-iskop tal-ġid komuni. Għax aħna qed ngħidu l-ġid komuni huwa illi kull attività, kull beni, imma mhux beni biss, anki attività, so inti semmejt il-ġustizzja u jiena wkoll. Jiġifieri anki dik attività, il-proċess fil-qorti, l-investigazzjonijiet mill-pulizija, il-politika nifissa kif iġibu ruhom il-politiċi, l-standards mela sewwa tal-politiċi. Dan kollu irid ikun orjentat lejn din il-koordinazzjoni bejn il-ġid individwali u il-ġid kollettiv. Mela kif jiena nibda nagħti iktar każ il-ġid kollettiv mhux tiegħi, ikolli stat totalitarju, stat pereżempju bħalma jkun hemm fis-dittatorjat tal-lemin jew tax-xelluk fejn ikun hemm korporatiżmu. Mela ma jkunx hemm bilanċ bejn il-ħajja tiegħek individwali u l-libertajiet tiegħek individwali u il-ħajja tal-istat, tal-kollettività. L-kollettività tirbaħ il-ħin kollu fuqek, fuq id-drittijiet tiegħek, tant bil-maqlub ħażin ukoll. Jekk inti id-drittijiet tiegħek u l-ġid tiegħek huwa ħafna iktar importanti minn tal-kollettività, ikonna s-sitwazzjoni li qed noqorbu jekk mhux diġà qegħdin fiha pajjiżna, fejn jiena nabda nagħmel li rrid, fejn jiena nkun immuni għal-liġi, fejn jiena nkun mela l-istat ta' dritt ma japplikax iktar għalija u niġi stat feudali, kif qed tgħid inti, li l-prinċep ma jistax jiżbalja. Il-lord ma jistax jiżbalja, jiżbalja nattuwielu, ir-re ma jistax ikun żbaljat, u nibdew noħolqu ħafna rejiet u rġejjen żgħar. U meta jiġri hekk, l-istat ta' dritt ma jibqax jiffunzjona sew u l-termometru nkissru. Jekk il-termometru nkissru, kif ħankejja l-ġid komuni? Kif ħankejja l-ġid komuni jekk qed ngħidu li l-istat ta' dritt huwa termometru tal-ġid komuni, qed tifhem? Jiġifieri meta qed nisimgħek ċar ħafna. Allura bl-analiżi tiegħek fil-qasir ma kont se nasaraw għax taqt inkellmek fuq affarijiet oħra qabel, imma bl-analiżi tiegħek fil-qasir. Jiġifieri aħna qed nitlu fir-riskju minħabba din il-kriżi li għandna f'Malta bejn il-liġi u l-ispirtu tagħha li mhix tilħaq. Ġifieri l-liġi ta' Malta mhix tilħaq l-ispirtu tagħha, mhix tilħaq lan tagħha stess li tilħaq il-ġid komuni. U dan huwa tort kif qed tgħid inti ħabba il-proċessi, in-nies stess li qegħdin fil-politika u fis-sistema. Allura jekk għandek din il-kriżi f'soċjetà bħal tagħna, u aħna maħniex waħedna, ġifieri hemm soċjetajiet oħrajn li għandhom din il-kriżi wkoll fl-Ewropa bħalissa, ma aħna nitilfu il-karatteristiċi ta' demokrazija liberali. Alright, għadna mhix dittatura, ma nistax tgħid li hija dittatura laqqas għaliex il-Labor telab b'mod demokratiku f'elezzjoni ġenerali. Imma xorta waħda din mhix demokrazija liberali laqqas allura, għaliex demokrazija liberali suppost taħdem bis-salbi ta' dritt. Forsi għadna ma wasalniex sem, Mark, għaliex meta jkun hemm sentenzi bħal din, ifisser li għatem tama illi l-affarijiet jitranġaw.
L-ar ħaġa li tista' tiġri illi jekk jissemmew nies, ma rridx iddiskuti di sentenza biss, naturalment għax il-ktieb m'għandux sar qabel is-sentenza għalkemm forsi nagħmel riferiment għal daw is-sitwazzjonijiet fil-ktieb. Imma ma rridx nifoka fuq hekk biss. Imma forsi li jista' jiġri hu illi jekk issa semmew nies illi kjarament b'mod ċar ħafna għamlu deal apposta b'dan il-mod biex ikun hemm din is-sitwazzjoni illi, I mean, anke l-imħallef stess milli stajt insegwi ma qrajtx is-sentenza għadni, imma l-imħallef stess qal, I mean, kif dina edha f'wiċċek, ed in your face, ma tistax tajt illi m'għandunajx biha ċertu affarijiet le. Iġifieri jekk inti hemm nies li hemmhekk u l-pulizija ma jeħdux għax il-pulizija rridu jimxu l-imħallef m'għandux seta f'dan l-istadju jagħmel xi ħaġa, ma jeħdux passi almenu jinvestigaw, li almenu jinvestigaw. Allura hemmhekk dawn nersqu lejn dak li qed tajt inti. Is-sitwazzjoni ta' Malta hija daqsxejn waħda paradossali. Jiġifieri inħolqu ħafna benesseri individwali, mela lil dak intih hekk, il dak intih hekk, speċi nxtraw ħafna nies. Iktar ma nxtraw. Ingħataw ħafna benesseri individwali lil diversi nies. Sewwa, tant hemm minn daw illi tibda tajt imma speċi tqassam b'mod kważi ġust. Sewwa, l-affarijiet, le, għaliex? Jekk intik xi ħaġa li m'għandekx dritt għaliha, xorta qed nisbalja u xorta qed nuża il-beni pubbliċi, ir-riżorsi pubbliċi b'mod ħażin u xorta qed noqrob il-bot mill-ġid komuni, għaliex dawk ir-riżorsi setgħu jintużaw għal xi ħaġa li vera isservi għal ġid komuni. Jiġifieri dawk il-beni pubbliċi setgħu imorru jitqasmu pereżempju fuq 80,000 ruħ li għandna fuq on the brink of poverty. Għandna 80,000 ruħ jekk mhux iktar issa illi qegħdin kważi dawk tmurrilhom friġġ, ma jistgħux jixtru oħra, hekk imurrilhom il-kamra tal-banju ma jistgħux jixtru oħra. Setgħu morru hemm minflok nagħtihom il xi ħadd li forsi m'għandux bżonn daqshekk u sempliċement qed nagħmlu iktar sinjur u biex ikun rikonoxxenti lili. Ġifieri hekk qed jiġru dawn l-affarijiet, Mark, qed immorru l-bot mill-ġid komuni ħafna. Imma qed immorru b'mod paradossali, mhux qed immorru għal erba' min-nies biss, imma we're spreading it. Allura hemm minflok hemm 20 ruħ qed igawdu minn dan it-tip ta' forma ta' bribery di. Nista' ngħidha sewwa di forma ta' korruzzjoni, le? Hemm 10,000 ruħ qed igawdu minnha sewwa, imma xorta ħażina għaliex xorta dawk il-flus, dawk ir-riżorsi pubbliċi setgħu jintużaw biex jintlaħqu nies oħrajn. Qed tifhem? Anki l-metodu ta' kif inqassam huwa importanti, anki l-metodu mhux biss x'inqassam, il-metodu ta' kif inqassam ukoll importanti. Dan ukoll ovvjament għaliex inti skont il-ktieb ovvjament inti tajt li il-ġid komuni jibda minnek, ġifieri jibda permezz ta' l-obbligazzjonijiet tiegħek, id-dmirijiet tiegħek. Ġifieri għaliex ovvjament u inti wkoll tirreferi għal Kant il-categorical imperative, ovvjament jekk kulħadd jiġġieled biss għas-self-interest tiegħu inkunu jisna anarkija, imma aħna hekk qed jiġri għaliex kif għadek kemm qed tajt inti, ġifieri jekk inti għandek gvern illi da minflok jaħdem biex jagħmel il-ġid komuni u biex is-soċjetà tiżviluppa flimkien, dan jaqbad gruppi selettivi, itihom xi ħaġa u bekk jiggarantixxi rebħa elettorali. U f'Malta faċli tagħmilha di għax pajjiż żgħir.
allura qed nerġgħu naqgħu fl-istess argument li din mhijiex demokrazija liberali, da jisu villaġġ tal-mafja. Ġifieri inti għandek jisu il-boss, tmur il-boss tgħidlu isma' jiena għandi bżonn di, u jekk ittini di nivvotalik, all right. U l-boss jara jekk hijiex forsi permessibbli skont kemm skrupluż da probabbli qed tifhimni u itielek jew ma jti insomma. U di ssir b'modi differenti, ġifieri jien naf eżempju il-kaċċaturi, eżempju daw tawhom l-aħraġ il-mellieħa daw il-kaċċaturi, ġifieri każ eżatt vera tajjeb ukoll fejn mhuwiex ġid komuni dak huma ġid għal grupp partikolari biss illi u weħek gvern imma biex nitkellmu wkoll fuq xi ħaġa differenti. Inti għax mill-ġdid il-ġid komuni jibda wkoll minnek u anka bħala persuna illi ovvjament tara l-affarijiet żien qed isiru. Ovvjament inti xi obbligu hemm illi tipparteċipa fis-soċjetà tiegħek u fejn tal-inqas twassal il-messaġġ li dak huwa ħażin. Ma nafx jekk qed nitfa' il-kliem kif suppost imma naħseb qed ninftiem. U ovvjament taqa' għall-oppożizzjoni. Għall-oppożizzjoni, għal dik is-sezzjoni tas-soċjetà illi qed tiġġieled kontra l-status quo u kontra l-gvern biex tbiddel is-soċjetà u tagħmel aħjar. Issa inti semmi wkoll u tagħmel kritika illi fil-Partit Nazzjonalista ma ġiex imħares il-ġid komuni neċessarjament u inti tajda ukoll b'referenza għal ħafna nies li jfittxu l-interess personali tagħhom. U tajt illi jekk ma jkunx hemm dan is-sens ta' ġid komuni, l-oppożizzjoni ma tistax taħdem politikament, ma tistax toħloq din il-narrattiva u l-moviment politiku neċessarju biex joħloq xi ħaġa ġdida. X'tix tikkommenta fuq da? Jiena probabbilment mhux fil-ktieb eżatt tammatta x'imkien ieħor probabbilment. Le fil-ktieb issemmija, le semmija wkoll fil-ktieb. Semmija wkoll nsemmija ma naf li l-kliem li qed tuża huwa ġej iktar minn xi artiklu li ktibt probabbli jiena. Le vera ma rajtux dal-artiklu, le vera probabbli għax assumejt tajjeb eżatt skont it-taħt. All right. Ekku, tajjeb, interpretajt dak li ktibt jiena fil-ktieb. Interpretajtu tajjeb naturalment biex wasalt għalija. Le propja li rrid ngħid jiena hija din li jekk inti bl-istess mod li qed nagħmilna dal-argument tal-benesseri personali u kollettiv, dak japplika wkoll għall-partiti. Sewwa, mela jekk jiena bħala kandidat nibda nagħti każ biss dak li interessa lili l-voti tiegħi u ma nibdix nagħti każ il-ġid biex ngħidlek komuni tal-partit. Ġifieri ma jkolli pereżempju din narrattiva tiegħi tkun differenti min narrattiva tal-partit. L-interessi tiegħi tal-voti tal-elettorat tiegħi personali jibda jkun iktar importanti mill-goals, mill-lanijiet, mill-targets illi kollu l-partit ma nimxux. Bl-istess mod, jekk l-individwu ikun b'saħħtu żejjed. Jiġifieri jibda jgħid jiena l-interess tiegħi niġu fi stat ta' natura ta' Hobbes fejn jiena minnu l-aħjar iħawwel. U ma nimxux hekk. Ġifieri aħna rridu nenfasizzaw fis-soċjetà tagħna kif inhi strutturata bħalissa bħala pajjiż ċivilizzat, bħala partiti ċivilizzati, tnejn li huma kollha kemm huma fir-realtà, illi jrid ikun hemm sens ta' kooperazzjoni. Mela jiena ma nistax inkun Lone Ranger, ma nistax inkun Don Quixote,
kontinwament nispara bil-Ingliż jgħidu shooting from the hip u nagħmel reazzjonijiet illi huma antitetiċi man-narrattiva tal-partit. Hemm serje ta' raġunijiet illum il-ġurnata jiena dħalt iktar fihom f'dal-artiklu li qed ngħid illi inti ma qrajtx, illi jiena distillajt dal-ħsieb li naxxenti li ħireġ mill-ktieb, imma distillajtu f'affarijiet iktar prattiċi. Mhux ħolqod insemmihom hawn, imma naturalment hemm parallelizmu bejn ir-relazzjoni tal-individwu mal-kollettività u r-relazzjoni tal-kandidat tal-uffiċjal tal-partit mal-partit tiegħu. Għaliex fuq kollox partit huwa mini government. Mhux hekk? Huwa forma ta' gvern żgħir jew kumpanija kbira ħafna ngħidlek. Ġifieri hemm dal-kunċett ta' kooperazzjoni bejn l-individwu, ir-rwol tiegħi fil-entità li qed nagħmel parti minnha f'dal każ il-partit u il-kumplament, il-kollettività, il-kumplament tal-partit. Naturalment, u bad ma nimxux, jekk ma timxix l-oppożizzjoni, jekk ma tiffunzjonax, għandek il-waħda mill-partijiet ta' checks and balances nieqsa. Jiġifieri il-gvern anki distakk bejn gvern u l-oppożizzjoni fil-Parlament, meta jkun kbir ħafna, iċ-chances illi il-gvern joqgħod attent x'jagħmel fil-Parlament u x'liġijiet jgħaddi u kif jgħaddihom jonqsu. Allura jibda jgħid isma' jiena pratikament anke jekk jivvutaw 2-3 mid-deputati tiegħi stess kontrija jew ma jivvutawx jastjenu, xorta ħanerbħilha lill-oppożizzjoni. Dik mhux sitwazzjoni feliċi, għaliex pratikament ikollok assolutiżmu, ikollok stat fejn vera nibdew noqorbu għal demokrazija illiberali mbagħad. Mhux għax forsi jrid il-gvern innifsu, hekk, forsi laqqas il-partit ma jkun irid hekk, imma de facto ikun qed jiġri hekk. Għaliex imbagħad inti tiġi kultant partit jiġi momi, gvern jiġi momi bil dak li għandu ma mnieħru eżatt, ġifieri ma jarax il-viżjoni x'sa jiġri 10 snin oħra, imma jgħid issa dil-battalja ħanerbaħha fil-Parlament iva, mela do it. U hemmhekk jidħol il-ġid komuni l-importanza ta' dan kollu li qed ngħidu. Naħseb jien għalmen. Fil-prattika imma f'Malta allura għax qed naslu fl-aħħar issa waqt. X'taħseb li trid tagħmel l-oppożizzjoni biex tkun iktar ħanajdu hekk popolari għaliex l-oppożizzjoni mhijiex ġifieri ngħidu l-Partit Nazzjonalista sewwa. Imma għandek ukoll numru kbir ta' nies illi dawgħet jgħidu li mhux se jivvutaw, illi flimkien mal-Partit Nazzjonalista huma maġġoranza ikbar mill-Partit Laburista li qed fil-gvern. Issa b'oppożizzjoni qed ngħidlek mhux il-Partit Nazzjonalista biss, kulħadd imma x'irid isir allura fil-prattika biex ikollna alternattiva għal dan li għandna llum bħala gvern fil-pajjiż. Mela, fil-ktieb ma ngħidx eżattament x'irid isir, imma f'dal artiklu li skużani qed nerġa' nikkwotah, semmejt 20 punt ta' xi jrid jagħmel il-Partit Nazzjonalista għax dan każ huwa qiegħed fl-oppożizzjoni fil-Parlament, naturalment kieku kellna partit ieħor konna analizza partit ieħor ukoll, imma tnejn għandna fil-Parlament propja li tista' tqishom bħala l-oppożizzjoni l-ikbar żewġ gruppi. Xi jrid tagħmel Partit Nazzjonalista fl-opinjoni tiegħi għax din hija opinjoni tiegħi ta' xi ħadd li u fil-fatt naħseb jikkritikawni bħala armchair critic għax jiena mhux involut fil-politika u mhux involut fil-Partit Nazzjonalista, imma naħseb li hemm bżonn li il-Partit Nazzjonalista jagħmel ċertu tibdil. Il-tibdil li semmejt kollu prattiku, ma semmejtx affarijiet astratti biex niftehmu.
ħan semmilek eżempji, per eżempju rebranding. Żgur li għandu bżonn rebranding, anki mhux uffiċjali, informali. Ġifieri, ku kellek tarħin kon nispjegalek di. Għandu bżonn customer care network, xi ħaġa ma tix flus għaliha, sewwa, trid sempliċement nies li jkunu dedikati biex ikunu jafu x'inhuma vera il-grassroots, iridu jkunu jafu. U x'inhuma l-elementi lej il-partit l-ewwel qabel ikunu fil-gvern daw li mhux qed jidhru li mhux qed jiġbruhom biżżejjed. U mbagħad insemmi pereżempju li hemm bżonn skuderija. Skuderija, jiġifieri inti meta kelli grupp ta' studenti, kelli 180 student tal-liġi, tajthom lecture wara ġew 20 minnhom. U baqgħu jitkellmu siegħa oħra, kienet twila daqs il-lecture li baqgħu jitkellmu miegħi. Dawk huma l-essenza ta' mexxejja li jista' jkollok għal kapitada. U allura l-PN għandu bżonn jinvesti minn issa f'tfal pratikament ta' 16-il sena, 15-il sena. Sewwa, waħda mill-affarijiet. L-iktar ħaġa importanti, waħda mill-iktar affarijiet importanti, nsemmiha fil-ktieb ukoll, hija dil-famuża Convention PN. Mela l-partit mhux jgħid il-Ellen Xwiereb jew il-xi ħadd ieħor għamilli statut bil-prinċipji tal-partit. Le, mhux hekk. Għamel kummissjoni. Dik il-kummissjoni tistieden lil Mark Camilleri, tistieden lil-tali u lit-tali, anki nies mill-Labor, anki lil Dominic Fenech, sewwa l-professur, anki lil Pirotta, nies li huma assoċjati mal-Labor ukoll. U ittihom 5, 6, 7, 8 topics u kif jiffittja l-Partit Nazzjonalista, kif jaraw li jiffittja l-Partit Nazzjonalista. Dik il-kummissjoni taqbad dan il-proċess nazzjonali, individwi ta' mhux assoċjazzjonijiet, għax assoċjazzjonijiet ikollhom aġenda mbagħad, ma' individwu intellettwali jagħmel analiżi tiegħu. Sewwa. U jaqbdu dan u jiddistillawh mbagħad u jiddiskutuh internament u mbagħad jaqduh naturalment ma' affarijiet oħrajn li jġibu ma' doksa ngħidula, jiġifieri l-opinjoni pubblika, u minn hemm joħroġ mbagħad il-bibja ħanajtek tal-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri fiex jemmen il-Partit Nazzjonalista. Da proċess li m'għandux jiġi maġġel, irid jieħu sena, pereżempju. Waħda mill-affarijiet li semmejt ħafna affarijiet oħrajn. Pereżempju li għalija jiena d-dar ċentrali hija kbira ħafna u vojta ħafna. Sewwa, jiġifieri almenu milli nisma', jiġifieri jiena m'iniex uffiċjal tal-partit, m'iniex involut fil-partit. Imma milli nisma', jiġifieri din tista' tintuża bħala assi biex tnaqqas tnaqqas id-dejn pereżempju. Dawn l-affarijiet kollha jridu jsiru, jiġifieri fl-opinjoni tiegħi mhux tagħmel waħda u mbagħad tgħaddi sena u tagħmel oħra, tagħmilhom parallel. Tirranġa l-medja pereżempju. Jiġifieri l-medja għadha bl-istess format, mhux ħanajdlek bl-istess nies, imma bl-istess format illi kienet kemm 20-30 sena ilu. Il-ħin tagħna ħajskadi dal-waqt, grazzi ħafna. Alla qed jipproponi rivoluzzjoni kbira fil-Partit Nazzjonalista, jalla jkun hemm. Grazzi ħafna tal-intervista. Riflessjonijiet dwar il-ġid komuni tistgħu tixtru l-ktieb mill-sit tagħna darkamilleri.org. Grazzi mill-ġdid tagħna u jalla jerġa' jkollna opportunità oħra illi jkollna diskussjoni interessanti bħal din. Grazzi mill-ġdid. Jalla, grazzi, arriv.